L-għada tal-logħba Malta kontra Italja, titli tal-ġurnali kemm Maltin u anke Taljani kienu dominati mill-wirja tajba u d-doppjetta ta' Mario Balotelli illi kkastigat lit-tim nazzjonali. L-attività f'taqali bdiet tikkarga minn tard wara nofsinhar minħa postu fil-kjujiet minn kmieni u minn Marsal Fen Park armata posta l-partita biswit l-istadium fl-MFCC. Kollox ma kollox il-kummenti llum fuq Facebook kienu pożittivi. Għal darba l-Istadium Nazzjonali kien ċentru ta' divertiment tal bosta familji li kienu ilhom xhur twal jistennew dan l-avveniment. L-atmosfera kienet waħda enormi. Rajna wirja qalbina mill-plejers Maltin li nessew l-umiljazzjoni fil-Bulgarija ta' 4 tiem qabel f'Sofija u dim tendenza ta' ftit aktar minn 17,000 spettatur l-Italja elbet lil Malta 2-0. 4 bidliet fil-formazzjoni Maltija mill-partita f'Sofija spikkaw ir-ritorn pożittiv ta' Justin Haber bejn il-lasti u deċiżjoni diskutibbli li jitħalla barra Andrea Gius li tant kien pożittiv fl-ewwel logħba kontra Taljani f'Settembru li għadda. Wara l-Italjani fetħu l-iskor permezz ta' penalty ta' Balotelli kmieni fil-partita, ir-referi Olandiż ordna t-tieni penalty mal-kwarta logħb. Din id-darba għal Malta wara fawl fil-kaxxa ta' Buffon fuq Andres Kembri. Mill-11 metru iżda Michael Mifsud ixxutja ċentralment biex l-istess Buffon salva mingħajr diffikultà. Dan kien it-tieni penalty fallut fi ftit ġimgħat minn Michael Mifsud wara li wkoll ġie mċaħħad minn 11 metru fil-partita away kontra r-Repubblika Ċeka. Numru ta' mistoqsijiet qamu dwar iż-żjara tat-Taljani f'pajjiżna. Waslu l-ajruport u għaddew minn post sekondarju ma trenjawx u anke wara l-partita naqsu li jagħtu kummenti lill-istampa Maltija. Lil minn kollox, il-logħba Malta kontra Italja ġebet lura il-fattur pożittiv, il-feel good factor għat-tim nazzjonali Malti fost il-pubbliku sportiv wara li konna missejna l-qiegħ bil-ġrajiet tal-logħba kontra Norveġja 6 snin ilu. Avveniment li laħaq l-aspettattivi tiegħu, avveniment organizzat bl-aħjar mod li hemm biex dawk l-eluf preżenti f'taqali it-tlieta fil-għaxija gawdew minn spettaklu ta' futbol.